Il-problema ta' vjaġġar bejn Malta u Għawdex qed tkompli tikber hekk kif il-GoZo Channel mhux tlaħħaq biex tagħti s-servizz meħtieġ lil dawk li jużaw il-vapuri b'inkonvenjent kontinwu b'mod speċjali għall-Lawċin. Skont l-aħħar informazzjoni issa jidher li m'hemmx blokk fin-negozji biex il-GoZo Channel jirnexxiela takkwista s-servizz tar-raba' vapur anke jekk biss għax-xhur tas-sajf. Dan hekk kif jidher li għad hemm nuqqas taqbil bejn il-Ministeru ta' Għawdex u l-Ministeru tal-Finanzi. Bil-Ministru għal Għawdex tinsab ikkonċernata ferm hekk kif qed tirċievi numru ta' ilmenti mill-kostitwenti tagħha fuq id-dewmien biex jaqsmu il-fliegu. Jidher li kien hemm il-ftehim biex il-GoZo Channel iġġib b'kerja vapur barrani tal-istil roll-on roll-off, iżda l-Ministeru tal-Finanzi qed isibha diffiċli li joħroġ il-flus biex dan ikun jista' iseħħ. F'dan id-dawl qed jingħad ukoll li l-istess Ministeru ma jemminx li hemm problema biex in-nies jaqsmu l-fliegu ta' bejn Malta u Għawdex. Rapport fuq The Times of Malta qal li anke l-ekwipaġġ tal-istess vapur kien jgħid fuq stand-by biex ħin jiġi msejjaħ dan mill-ewwel jibda jiffunzjona. Intqal ukoll li l-Ministeru għal Għawdex baqa' ma weġibx il-mistoqsijiet jekk il-GoZo Channel hu se jipprovdi s-servizz b'4 vapuri u jekk dan hu se jiswa lill-kumpanija 3,000 euro kuljum.